Il-bdiewa u r-raħħala se jkunu jistgħu jibbenefikaw minn massimu ta' 5,000 euro kull wieħed fġieħ il-konservazzjoni tal-ilma. Il-Gvern ħabbar li fetħet skema li tajn lill-bdiewa fost l-oħrajn biex jagħmlu użu aktar effettiv tal-ilma b'investiment ta' 750,000 euro. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-bidja Clint Camilleri spjega kif il-bdiewa se jkunu jistgħu jieħdu flus b'inizjattivi interessanti. Permezz jekk hemm ġwiebi li għandhom bżonn tiswija li qegħdin jitilfu l-ilma ser ikunu eligibbli sabiex dawn jitranġaw permezz ta' dawn il-fondi. Però jekk bidwi għandu sistema ta' irrigation, għandu sistema ta' kif jisqi biex ngħidu hekk ir-raba tiegħu, sistema ta' kif anke jisqi il-bejjem tiegħu. U għandha bżonn ta' modernizzar sabiex l-użu tal-ilma jkun aktar effiċjenti, permezz ta' din iskema ser jkun qed jista' jibbenefika. Min-naħa tiegħu il-Ministru responsabbli mill-Enerġija u l-Ilma Joe Mizzi qal li din l-iskema tmur id fit mal-kampanja Ibda minnek li trid iżżid l-effiċjenza fl-użu aħjar tal-ilma. Fuq medda ta' sentejn, din l-iskema se tkejjel ukoll is-suċċess tagħha sabiex anke jkun hemm għarfien dwar kif il-bidwi jista' jopera u jipproduċi b'inqas spejjeż għalih. Niġbru allura d-dettalji u dak imbagħad li joħroġ minn minn din l-iskema meta jkunu raf kif wieħed jista' jnaqqas l-użu tal-ilma offert bħal dawn, mbagħad wieħed jista' mbagħad il-qudiem anke wkoll anki nies fl-agrikoltura oħra jistgħu jagħmlu l-istess imma ikonna li konna rikosta kollox, l-istatistika b'kollox ikun fattwali. Dawk eligibbli jridu jkunu bdiewa jew raħħala full-time. L-applikazzjoni hija miftuħa online fuq ilma.org.mt jew tista' timtela manwalment miċ-ċentru Għajn fir-Rabat. L-iskema għandha lan li tajnsa massimu ta' 150 bidwi u l-applikazzjonijiet għaliha jalqu fl-4 Ottubru jew sakemm jintlaħaq in-numru stabbilit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.